L-istil ta' tmexxija ta' dan il-partit li jiltaqa' man-nies u jisma' l-prijoritajiet ta' kulħadd għandu jibqa' mhux biss waqt il-kampanja elettorali, imma anke wara. Saħaq dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela waqt intervista mill-ġurnalist Samuel Lucas fuq One. Il-Prim Ministru tenna li jekk kif qabżet nofs il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista qed iħossu sodisfatt li bl-attivitajiet li qed jiġu organizzati qed jiltaqa' man-nies u jisma' l-opinjonijiet u l-esperjenzi tagħhom. U hemmhekk tara dis-sinerġija fejn inti bl-esperjenzi personali ta' dak li tkun qed tisma' mingħand in-nies tkun imbagħad tista' tilqgħu tkun proattiv fil-miżuri li tagħmel. Dak huwa s-sabiħ ta' kampanja mbagħad però tgħidli għandna target ta' 8 ta' Ġunju vera. Lil minn hekk ukoll. U x'nixtieq, mhux nixtieq u x'se nagħmlu wkoll li wara 8 ta' Ġunju dal-istil inżommuh. Dr. Bela spjega li fis-sfond ta' żewġ gwerer dan il-gvern qatt ma ddistakka ruħu minn man-nies u n-negozji u tenna li hu bekk li żomm il-fiduċja tan-nies. Brabta ma' 381 kandidat tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, il-Prim Ministru qal kif kollha għandhom l-istess għan li jagħmlu bidla fil-lokalità tagħhom. Għalhekk saħaq li dan il-gvern nieda manifest għal kull lokalità. Hawnhekk semma differenza ċara li teżisti bejn dan il-Gvern u l-Partit Nazzjonalista li m'għandu l-ebda pjan ħlief dak li se jikseb il-poter b'kull mezz. Dek Partit Laburista b'manifest għal kull lokalità, b'manifest għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Partit Nazzjonalista baħħ assolut. Baħħ assolut l-uniku manifest l-għandhom jissejjaħ inkjesta. U dik hija realtà. Jiġifieri il-Partit Nazzjonalista xi tfisser għalih Ewropa l-Maltin. Tfisser il-karigi personali tal-esponenti ewlenin li se jkunu qed jitelqu fuq it-tiket tal-Partit Nazzjonalista, għax qed nifhem li dik tfisser se tkun tfisser illi iva għal dak kollu li jgħidilna biex nagħmlu Brussell. Dawk huma l-ħtiġijiet tal-poplu tagħna, aħna qed nitkellmu b'mod differenti. Il-Prim Ministru kompla kif kull lokalità fiha realtajiet tagħha, però bħalissa l-maġġoranza tan-nies qed jitkellmu dwar l-indafa pubblika. Hawnhekk spjega diversi miżuri li qed jieħu dan il-Gvern fosthom l-investiment tal-makkinarju fl-intelligenza artifiċjali fid-Dipartiment tat-Tindif u kundizzjonijiet aħjar lil ħaddiema li jaħdmu f'dan id-dipartiment. Però hawn il-Prim Ministru saħaq fuq l-importanza tal-ħidma tal-Kunsilli Lokali favur l-indafa pubblika. Mistoqsi dwar is-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna l-Prim Ministru fakkar fis-servizz tal-IVF fejn dan il-Gvern investa aktar minn 6 miljun euro biex lil dawk il-koppji li għandhom diffikultà biex ikollhom tarbija. Tenna li din il-miżura kienet kruċjali biex b'mod spedit dawn il-koppji jkunu jistgħu jieħdu dan is-servizz u bla dew minn żejjed. Intant Dr. Bela tenna li l-periklu kbir li qed jerfa' rasu u li l-Partit Nazzjonalista qed jipprova jonsob lin-nies biex jitilfu l-kalma. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li din it-tattika perikoluża tmur lura qatt-tmeninijiet u li l-istil ta' politika ta' mibeda mhijiex waħda li taspira lill-Partit Laburista. Ara ma taqgħux f'xi forma ta' provokazzjoni, ara ma jkunx hemm xi ħadd li jitlef il-kalma. U wara ma nħallux, nibadda l-messaġġ ukoll lill-ogħla diriġenti tal-Partit Nazzjonalista. Takunux irresponsabbli f'mumenti bħal daw. Tkissrux dak kollu li dal-pajjiż tul medda ta' snin bena. U ma nistgħux aħna nippermettu nitkellem b'mod kollettiv bħala soċjetà waħda. Nippreservaw dak li jaqgħadna aħna, das-sabiħ ta' tranquillità l għandna fil-pajjiż. Dr. Bela temm din l-intervista b'messaġġ ċar dwar l-importanza tal-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju biex dan il-pajjiż jibqa' jitmexxa politika ta' sostenn. It-tisħiħ tal-pensjonijiet, Children's Allowance, it-tisħiħ tal-Inward Benefit, li nżommu tant miżuri li daħħalna trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd it-trasport bil-baħar b'xejn bejn l-bliet tagħna. Dak huma l-pataflu miżuri. Il-qalba diġitali, l-qalba lejn ekonomija aktar ħadra. Dawk huma l-isfidi li għandna qudiemna u għalhekk hija meħtieġ mandat b'saħħtu ħalli nibqgħu nimplementaw b'mod b'saħħtu il-Manifest Malta flimkien.